Wara stqarrija u protest ġudizzjarju min-naħa ta' Simon Busuttil li fihom attakka x-xhieda tal-whistleblower li x-xhieda tiegħu fil-qorti għadha mhux konkluża, il-whistleblower Joe Kawki wkoll wieġeb fil-qorti. Permezz tal-kontroprotest iffirmat mill-avukat Robert Abela, il-whistleblower wissa kif min jipprova jinfluwenza xut jew jipprova jintimidah biex ma jexxitx is-sewwa ikun qed jaġixxi bi ksur ta' liġi. Att ċensurabbli u deplorabbli għal Busuttil fil-kariga li jokkupa. Il-whistleblower iddikjara wkoll li fil-qorti qal il-verità kollha u li mhu se jirtira xejn minn dak li qal. Żied li kien Simon Busuttil li kontradixxa lilu nnifsu. Dan għax l-ewwel ħareġ stqarrija u qal li x-xhieda tiegħu tikkonferma dak li kien qalu u mbagħad ħareġ stqarrija oħra fejn akkużah li ma qalx il-verità. Ikkumenta wkoll il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici li sostna li bl-istqarrija tiegħu l-erba' il-kap tal-Oppożizzjoni attakka mhux biss whistleblower li għadu għaddej b'xhieda fil-qorti imma attakka wkoll l-istituzzjonijiet indipendenti. Dan għax skont il-liġi tal-whistleblower il-protezzjoni ma tingħatax mill-politiku imma wara proċess twil mill-Avukat Ġenerali f'konsultazzjoni mal-imħallef tal-Qrati Superjuri u l-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Ministru Bonnici innota li fl-istqarrija tiegħu Busuttil jiddeskrivi hekk lill-whistleblower. A self-confessed crook who wants his pound of flesh because he realized he would not get paid for his shady dealings. B'din l-istqarrija innota l-Ministru Bonnici Busuttil jammetti li dan il-każ m'għadux tfih ta' tajn imma kien hemm shady dealings. Dawk ix-shady dealings x'għamel meta sar jaf li kienu jsiru. Nistgħu nemmnu l-kap tal-Oppożizzjoni dawn ma tkellmux fuq dawn l-affarijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien waħdu meta ltaqa' mal-whistleblower. Meta ltaqa' mal-whistleblower kien hemm records ta' dik il-laqgħa. Naħseb dan huma domandi li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu obbligu jwieġeb. Bonnici fakkar kif meta Busuttil kellu l-opportunità jgħid x'ġara ħareġ jgħid li sar jaf b'dal-każ mill-gazzetti u għaldaqstant staqsa jekk Busuttil huwiex kredibbli. Tenna li Busuttil għandu ħafna xi jwieġeb u ma jistax jinħeba wara protest ġudizzjarju kif diġà għamel biex ma jagħtix l-informazzjoni kollha. Intant issa qed jirriżulta wkoll li uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista ma kinux informati bil-laqgħa li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kellu mal-whistleblower. Saħansitra iddikjara dan il-Viċi Kap Beppe Fenekadami meta mistoqsi minn One News. U inti kont taf dwar din il-laqgħa ma' Dr. Busuttil? Il-risposta hija ma kollx la konna bil-laqgħa la attendejt laqgħa la naf minnu l-persuna. Qatt ma qallek bħala Viċi Kap? Le.